L-Arċisqof Charles Scicluna qal li ma kienx jaf li medda ta' art kbira fil-qala Għawdex u li fija jgħixu n-nies tista' tiġi żviluppata qabel li rinunzja l-kontroll tal-Arċidjoċesi Maltija minn fuqha. Dan fid-dawl tad-deċiżjoni tiegħu fl-2017 li jneħħi qassis minn rettur tal-Abbazija di San Antonio delle Navarra li tikkontrolla u tamministra dawn l-artijiet. Fil-fatt numru ta' snin ilu, il-familja Stanjo Navarra li għad trid tipprova kif din l-art hija tagħha flimkien mal-eks maġistrat Denis Montebello u l-avukat Carmel Gallia ħalsu lill-Arċidjoċesi ta' Malta 200,000 euro biex din titlaq il-kontroll minn fuq il-fondazzjoni u tiġi fidejn il-kumpanija Caravan. Dan wara kawża ta' aktar minn 20 sena fil-qorti bejn il-Kurja u l-kumpanija ta' Stanjo Navarra li għad trid tipprova li għandha titlu fuq dawn l-artijiet. Illum din il-fondazzjoni jikkontrolla l-avukat Patrick Valentino fuq għażla tal-familja ta' Stanjo Navarra. Issa li l-Arċidjoċesi maċċanda kontroll ta' din il-medda ta' art, persuni li jgħixu fuq din l-art u bdiewa fost oħrajn jinsabu f'riskju li jitilfu l-art li ilhom jgħixu fuqha jew jaħdmuha. Affaċċjat barra l-qorti anke b'kartelluni ta' protesti u minn ġurnalista l-Malta Today mdawwar mill-Pulizija u uffiċjali tas-sigurtà, Monsinjur Scicluna qal li ma kienx jaf li din l-art se tiġi żviluppata qabel ħadd deċiżjoni tiegħu. L-Arċisqof kienet jixed f'kawża li l-għan tagħha hija li twassal sabiex dawn l-artijiet jiġu reġistrati mal-kumpanija Caravan. Għal din il-kawża l-Arċisqof ma rridx jitla' jixed fl-awla tal-qorti ta' Għawdex iżda talab biex jixed bil-video conference iżda l-qorti ordnatlu li jmur fl-awla.